Pitturi tas-seklu 18 tal-artist Malti Francesco Zara għaddejjin minn proċess estensiv ta' restawr minn restawraturi Italjani qabel mal-biċċiet tal-arti jibdew triqthom lejn Ruma. Wieħed minn restawraturi Giuseppe Mattella spjega li x-xogħlijiet iffinalizzati fl-1766 juru xeni dettaljati mill-Antik Testament fosthom ix-xita tal-manna fid-deżert u tmiem id-Dilluvju Universali. Spjega kif matul il-proċess qed jippruvaw jirrikonoxxu wkoll it-teknika użata għalkemm qed joħroġ dejjem aktar ċar l-użu ta' ċerti kuluri biex jagħmel enfasi fuq partijiet partikolari tax-xeni. Innota wkoll kif Francesco Zara uża karatteristiċi Maltin fosthom il-forma tal-ħobża tal-Malti kif nafu llum. Personalment il-pittur Malti qatt ma kellu l-opportunità jżur xi pajjiż barrani u għalhekk l-intenzjoni li jkunu l-pitturi tiegħu li jibdew iduru d-dinja. Fil-fatt dawn il-pitturi partikolari se jkunu qed jirrappreżentaw lil pajjiżna f'eżibizzjoni li se tittella fil-kapitali Taljana. Giuseppe Mattella nnota wkoll kif kull ħaġa f'dawn il-pitturi li normalment ikunu fl-oratorju taż-Żejtun għadha dik oriġinali fosthom it-tila li kienet issir f'biċċiet żgħar f'Malta stess u mbagħad tingħaqad f'waħda kbira. Għadhom l-oriġinali wkoll l-imsiemer li dak iż-żmien kienu jkunu tal-injam u li għadhom intatti sal-lum. Din mhix l-ewwel biċċa xogħol ta' restawr għal Giuseppe Mattella u l-kollega tiegħu Santa Guido f'Malta li issa ilhom madwar 25 sena f'pajjiżna. Spjega li jinsab kuntent li permezz ta' dawn ix-xogħlijiet u l-possibilità li dawn jidhru f'eżibizzjonijiet tkompli tissaħħaħ ir-relazzjoni kulturali bejn Malta u l-Italja. Biex isegwu aktar mill-qrib ix-xogħol li qed isir u jifhmu l-importanza ta' restawr, studenti minn skola lokali tal-arti żaru l-post fejn qed isir ix-xogħol u anke ltaqgħu u tkellmu mar-restawratur. L-istudenti nataw l-opportunità ipinġu partijiet differenti mill-pitturi kulħadd bl-istil tiegħu qabel ma dawn jingħaqdu f'biċċa unika ta' arti.